L-Oppożizzjoni Nazzjonalista resqet mozzjoni biex il-Parlament jiddiskuti ir-rapport tal-Kumitat tal-Libertajiet Ċivili, Ġustizzja u l-Intern tal-Parlament Ewropew u jkunu implementati r-rakkomandazzjonijiet ta' dan ir-rapport. Il-mozzjoni firmata mill-membru parlamentari Jason Azzopardi kella titressa hekk kif il-Gvern ilu xarejn jinjora dan ir-rapport illi kien sar wara li membri tal-istess kumitat żaru pajjiżna biex jinvestigaw. Il-Viċi Kamp tal-Partit Nazzjonalista David Taġus, responsabbli mill-affarijiet parlamentari, jispjega lan ta' din il-mozzjoni. Aħna ħadna inizjattiva bil fil-grupp parlamentari kollu tagħna iddeċidejna li nagħmlu din il-mozzjoni biex niddiskutu dak li ħareġ minn dan ir-rapport li huwa ta' interess nazzjonali u bla preċedent li ġara dan ir-rapport u li ntqal f'dan ir-rapport. U għal daqstant, issa l-Kamra għandha qudiemha din il-mozzjoni minn l-Oppożizzjoni biex niddibattu, niddiskutu dan ir-rapport u mbagħad nirriżolvu ruħna biex dak li hemm fir-rapport jiġi attwat f'pajjiżna. Dwar is-serjetà tar-rapport tal-Parlament Ewropew tkellimna mad-deputat Jason Azzopardi. Li effettwa mill-viċin suġġett tal-rule of law, tal-ħasil tal-flus, tal-abbużi, tax-xiri tal-voti, illi fejna fin isemmi il-Pilatus Bank, isemmi il-kwistjoni tal-whistleblower, isemmi il-kwistjoni ta' due diligence, isemmi illi l-autoritajiet bankari ma jagħmlu xogħolhom. Kollha li għandhom u dawn il-ħsieb wara l-mozzjoni, impatt jew teddida ta' impatt fuq eluf ta' impjiegi fis-servizzi finanzjarji f'pajjiżna. Għall-preżentazzjoni ta' din il-mozzjoni lill-Speaker Angelo Farrugia kien preżenti wkoll il-Whip tal-Oppożizzjoni Robert Kutajjar.